Halleluja! Gloria lilek Mulej Qadis. Nilqawkom eżizaxwa Maltin u Għawċin għal-familja u koll, daw kolla ta' River of Love mifruxa madwar Malta u Għawdex u madwar l-Azja u l-Kappadozja. Ekej, ġagbu. Halleluja. Ma nafx ekkadniex l-Azja, infatti. Ma nitċossax. Għax ġili seguna minn ċajna. Anyway, nilqawkom lejla l-messaġġ ieħor, isimgħu birraqqa l-kelma tal-Mulej. Grazzi Ġesu, ħalli nemmen li din il-kelma ħatmis bosta qlub u ħatejn il-kull wieħed minna bil-grazzja tal-Mulej. U l-Mulej kompli jibnik, iżaħħek u jwettaq il-pjan tiegħu f'ħajtek. Amen. Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Min qalbek. Missa Qadis. Nirringrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi li inti għażiltni biex inkun werrijiet ta' dak li inti għandek għalija. Kellimni bil-kelma tiegħek u għatini l-kuraġġ, l-erf li għandi bżonn biex dak li nisma' mhux biss jibqa' biss smieħ ma bl-għajnuna tal-Alla, bl-għajnuna tiegħek isir ukoll twettiq tal-kelma tiegħek fil-ħajja tiegħi. Dan nitolbok f'isem Ġesu Kristu għal-glorja tiegħek Abba Missier. Amen. Il-lejla ħammorru f'passaġġ li rari nużawh, ħammorru fi ktieb ta' Songs of Solomon. You okay? Songs of Solomon. Il-ktieb ta' Lanja tal-Anijiet bil-Malti, jew Songs of Songs, mi jgħidu bil-Ingliż, il-kant jew ta' Salamun. Il-kant ta' Salamun, jew Songs of Solomon, jew l-Anijiet tal-Anijiet, l-Anijiet ta' Salamun, huwa ktieb li prattikament qed jitkellem fuq żewġ imġieni. Kontu tafu? Qed jitkellem fuq żewġ imġieni. U wieħed kien jismu mill-lat naturali, Salamun. U l-oħra, Queen, il-reġina li ġiet taraħ, u li mid-dara ma tara beda jara l-viżjonijiet. Beda joħlob. Però mill-lat profetiku huwa Kristu u l-Knisja. Huwa Kristu u l-Knisja. Ħanejdukom xi ħaġa, intom forsi jiena naf li xkultant nuża naqa' kliem apposta biex indaħħaqkom, nġibilkom dis-sima, u nġalkom tistaħħasbu bħali, kif għandi bżonnin. Però ħanejdlek darba li l-Mulej taf x'għedlu jiena, qed l-Mulej inti miġnun. Ma ħax għalih ta'. Qedlu inti miġnun. Qedlu mhux miġnun ti tkun biex tmut għal-nies li kemm jagħmlulek u jaqilgħulek u jwaħħlu fik, mhux miġnun ti tkun. Bl-Ingliż propju għattilu, bis-serità għattilkom, darbek qedlu l-Mulej, kont għadni għanejx l-Amerika, u għedni Lord, you're mad. Taf xi smajt wara ftit. Taf xi smajt wara ftit fl-ispirtu tiegħi. Għalli I'm madly in love with you. Vera, ek smajt fl-ispirtu tiegħi ftit wara ftit sekondi wara kif qedlu hekk. Għax meta toqgħod qis aħna l-bni, u mhux aħna suppost eċċezzjoni, suppost il-Kristjani. Aħna li għandna eċċezzjoni li nafu iktar. Imma meta tqis li aħna l-bniedem minn xi jgħaddi u l-esperjenzi li ngħaddu u l-għażliet xi kultant nagħmlu, inti tirrealizza kemm inti dajjef. Intom tirrealizzaw kemm intom dajfa. Sorry, kemm aħna dajfa. Xi ħaġa interessanti, Pawlu fl-aħħar tal-ministeru tiegħu, jekk xi darba nagħmlu messaġġ fuq dan biss, imma ġast qed nitkellem hekk minn qalbi magħkom illum. Ġast dak li jiġi. Għalkemm għandi messaġġ speċifiku. Imma darba meta hekk kont qed naħseb ngħid kif Pawlu beda l-ministeru tiegħu hekk tant konfidenza intaqa' ma' Ġesu. Sar jaf minnu dak Kristu, intaqa' miegħu wiċċ imwiċċ. Ġesu kien jagħtih il-private lessons, man. B'xejn.
Ġesu għalmu lil Pawla da. Kien Sawlu l-ewwel. Mbagħad ġifieri u jibda jikteb daw l-ittri li aħna tant isaħħuna lilna minn aħna fi Kristu, x'għandna fi Kristu, x'qawwanna fi Kristu, x'wirid kbir għandna fi Kristu. Mbagħad lejn l-aħħar ta' ħajtu jibda jirrealizza kemm hu dajjef. Ġinuna tajtuha? Jibda jirrealizza kemm jiena midneb. Naf, mhux qed jgħid li jiena midneb jew qandis, ma kienx kwestjoni ta' teoloġija ġifieri. Kienet kwestjoni kemm jibda jirrealizza aktar kemm mingħajr Kristu jiena u inti patata. Max. Bil-butir għalmenu ħandu għana għata. U mux tab xej Pawlu jiġi jgħid jien niftaħar fiex. Le, mux bis qabel ma jtek xejt. Fidju fijiet tijaj. Alla ħarsna konferenza fuq di fitti, għax għanna ġima konferenza fuq dan. Imma naħseb li teġġajnjawni minnkom. Imma tibda tara, qed ngħidilkom dal-kliem għaliex Salamun, il-kanta Salamun, jirrifletti mill-lat profetiku l-imħabba miġnuna ta' Kristu. Inti mhux biss maħbub ta'. Jekk inti ma smajtx il-messaġġ tiegħi tal-weekend li għadda please għamel lilek innifsek il-lejla qabel ma torqod ma nisimgħu. Inti mhux biss Alla jħobbok ta'. Alla bil-fors kellu jiġġennen warajk biex imut għalik meta kellu l-ebda garanzija li inti ħadejt iva u ħassegwih. Amen? Allura eżis aħwa, issa ħammorru fi ktib ta' Salamon kapitlu 2. Għaliex meta tara, meta tżommu f'dan il-kuntest, dan il-ktib, li mill-lat simboliku, profetiku, huwa kliem Alla jew Ġesu li ġennen wara din il-mara li tissejjaħ il-Knisja. Il-Knisja, l-arusa tiegħu. Aħna wkoll l-arusa ta' Kristu. Amen. U inti lil min tħobb tixtiequ għalik. Tipproteġih. Tipproteġija. Tipproteġihom. Jekk ġenitur li jħobb il-wlidu jew jħobbu l-wlidu, jipproteġi l-wlidu. Jekk ħbiberija bej żewġ irġiel, mhux perverża nitkellem jien, nitkellem fejn hemm ġenwinament, jew żewġ nisa jitħabbu fi Kristu bħal aħwa, jew familja anka komunità Kristjana, jew nkella koppja li jinħabbu u li jħobbu l-xulxin. Sew jakkux miż-żewġin u sew jekk huma miż-żewġin. Inti tibda tħobbu jew tħobba qabel ma tiżżewġa mhux wara. Sewwa? Allura meta tibda tħobb, dan huwa naqa' misteru, tibda ssir daqsxejn possessiv imma protettiv ukoll. Issa ma morrux l-estrem għax inkella tiġi manipulat u kontrollat. Mhux tajjeb lanqas. Sewwa? Imma ħanaqralkom di, u ħatifmu għaliex qed nitkellem hekk bla Alla. Vers 15. Dajnuna kapitlu 2, vers 15. Bl-Ingliż iddu daqsxejn iktar ftit ilu oħtna Beverly tkellmet fuq dan. Imma dalgħodu kif qomt smaj din il-kelma. U mal-ewwel ħassejt li għandi nitkellem fuq dan. Vers 15. Aqbdulna il-volpijiet, il-friħ tal-volpijiet, dawk li jirdu d-dwili, għaliex id-dwili tagħna ħarġu nwar. Ħanaqraħilkom bl-Ingliż. Illum ħanamlkom messaġġ sempliċi, però ta' riflessjoni. Mhux għax l-oħrajn ma jkunux, imma minix ħanidħol f'xi teoloġija kbira, iktar fuq affarijiet prattiċi fil-ħajja ta' kuljum. Li lilek jipproteġuk
mill-dilja tiegħek tiġi mħassra. Catch us the foxes, the little foxes that spoil the vine, for our vines have tender grapes. Kif qomt illum smaj dik il-kelma? The foxes that spoil the vine. Il-volpijiet li jħassru id-dilja. Jekk inti toħdu mill-lat profetiku, ħana mill-lat simboliku, jew mill-lat naturali, għandek il-Salabun qed jitkellem fuq din il-maħbuba li ħabb. Mill-lat profetiku qed nitkellmu qed ngħidu Kristu qed jgħid lill-arusa tiegħu biex tipproteġġi lilha nnifisha biex ma titħassarx. Mhux kull ħaġa li tibda tajba tispiċċa tajba. Hemm affarijiet li jibdew tajbin u jispiċċaw żiena. U hemm affarijiet li jistgħu jibdew żiena u jispiċċaw tajbin. Il-kunċett ta' dak li rrid inkellimkom fuqhom hija din. Ix-xitan juża affarijiet żgħar biex iħassrek. Mhux affarijiet kbar. U jibda jħassrek ftit ftit. Ftit ftit. Żerrija hija żgħira, ma once li tikber tieħu ħafna spazju. Tagħmel differenza kbira. Fl-Iskrittura hemm affarijiet żgħar li Ġesu jitkellem fuqhom li jiena u inti għandna noqogħdu attenti minnhom. Interessanti dubbien huma affarijiet żgħar huma annimali żgħar. Imma jħassrulek l-ikel kollu. Jistgħu joqtluk b'valenu jekk tibla xi bajda tad-dubbiena tista' tibgħatek l-isptar. Frott. Ġesu tafu l-Iskrittura titkellem fuq il-frott. So f'Ġwanni 15 u anke fil-Galatin għandek postijiet oħra wkoll li aħna msejħin biex nagħmlu l-frott. Ġesu jgħidilhom f'Ġwanni 15 frott li ma jibqa'. Jibqa' trid tipproteġih. Dak il-frott qed tipproteġih. Jiġifieri affarijiet żgħar il-kunċett li xtaqt illejla nitkellmu xejn fuqhom hija ħudu ħsieb affarijiet żgħar li inti qabli ma tantx tagħti każ imma ftit ftit qed iħassrulek id-dilja. U dik hija kelma tal-mulej għall-Knisja River of Love. Hija kelma tal-mulej għal kull min għandu widnejh biex jisma'. Sew jekk hux River of Love, jew knisja oħra, jew xirka oħra, jew fellowship ieħor. Affarijiet żgħar ix-xitan juża għax ix-xitan huwa sottili biex iħassrek, ibedek mill-mulej, jagħmillek it-triq tal-iskop ta' ħajtek diffiċli biex bħalma nħobbġi li ngħid, jekk ma rnexxilux jisraqlek ruħek, jipprova jisraqlek l-iskop tal-la fuq ħajtek. Issa, jien qedtilkom il-weekend li għadda, sakemm qalbek tibqa' tiegħu anke jekk tagħmel ditur, Alla jerġa' jpoġġik fuq il-pjan tiegħu, imma qalbek tibqa' tiegħu. Ġifieri, għalhekk jiena niċċessa bil-grazzja tal-Alla niċċessa għaliex meta inti tara l-istejjer ta' nies li Alla uża, ħafna minnhom jekk hux kollha minnhom, jiena u inta ma kunhom żgur ma kunniex nażluhom. Ma konniex nażluhom la bħala leader, la bħala pastor, la bħala apostol, la profeċej. Ħafna minnhom ma konniex nażluhom. Ftit huma dawk li tgħid tara di l-ħajja ta' dar-raġel jew din il-mara. Pija kollha għafġu għamlu rixma ta' frejjeġ. U ħafna minnhom għamlu l-frejjeġ anke wara li Alla żilhom. That is a bit of ambiguous. Dik hija mind-boggling. Sewa, imma meta basta qalbek tibqa' fidej il-mulej. Qalbek tibqa' fidej il-mulej. L-Iskrittura titkellem fuq affarijiet żgħar. Dubbien żgħar. Interessanti, ġieli smajtu l-kelma termiti? Ġieli smajtu għal-kelma termiti? Ma tantx nużawha fil-kelma bil-Malti. Imma bl-Ingliż huma termites. Ħafna aħna fuq il-news, speċjalment tal-Amerika, nisimgħu kif jgħaddi tornado kbir
u jkaxkar villaġġ sħiħ. Jom kella arar kbar, dulluvju, xewwa xi hurricane, xita kbira, arar kbar u jkaxkar villaġġ sħiħ. Però qatt ma nisimgħu kemm hemm djar jiġu mkaxkra għax ġew mittikla b'dudu żgħir. Jiena meta konna ngħix l-Amerika, kon nara nies li qed iġarfu dar li minn barra tidher tajba. Għaliex qed iġarfu, għaliex tkissru? Jgħiduli because it has termites. Kristjani nistalla moħħu kemm. Ħafna minna noqogħdu attenti mit-tornado. Noqogħdu attenti mis-sajjetti. Noqogħdu attenti mill-arar, ma mhux noqogħdu attenti mit-termites. Termiti. U t-termites iġarfu dar, iġarfu familja, iġarfu knisja. Affarijiet żgħar li jħassru dilja. The foxes, the little foxes, not the big foxes actually, għax dak il-passaġġ hemm żewġ foxes kbar u żgħar. They spoil the vine, the little foxes spoil, not the big foxes. The little foxes. U ħanitkellmu x'inhu ma daw il-little foxes, x'inhu ma daw il-volpijiet iż-żgħar. Meta bniedem taraħ jinxtorob minn lat naturali. Ma tkunx ħaġa sabiħa, ovvjament, mhux qed jitkellem għan dawk li qed jivravu jneħħu l-piż għax qed imorru jiġru u qed jieħdu ħsieb id-dieta dik xi ħaġa healthy. Nitkellem meta inti xi ħadd għandek virus, il-mulej il-liberana kollha f'isem Ġesu Kristu. U dak il-virus jibda jiklok minn ġewwa. U ħafna drabi, it-tobba jgħidulek ma nafx għandek, ma nistgħux naraw x'għandek fuq l-X-ray. Imma llum b'qalb onesta, dak kollha li intom preżenti u dak kollha tisimgħu, itlob l-Alla jurik għamel X-ray ma ta' qalbi x'inhuma daw it-termiti, daw termites, daw il-little foxes. Għaliex affarijiet żgħar, jibdew b'affarijiet żgħar. Jibdew b'affarijiet żgħar. Pereżempju, fil-prattika nitkellem illum, ma taf iskrittura kontinwament titkellem fuq dawn l-affarijiet. Pereżempju, ħsibijiet ħżiena, isma'w fejn huma little foxes, isma'w. Number 1, ħsibijiet ħżiena. Dak li inti taħseb fuqu ta' spiss tispiċċa temnu, issir parti minnek, tiġġustifikah u tispiċċa tgħixu. Din għalija hija warning għalija u warning għal kollha kemm aħna, għax ħadd minnha huwa eżentat. Ħadd minnha huwa eżentat. Sigriti ta' dnubiet. Affarijiet prattiċi ngħidilkom illejla. Kont nitkellem ma' oħt u għattila li nitkellem fuq dal-messaġġ illejla. Għalt li meta ġiet River of Love għall-ewwel darba, u l-mulej messa, kellha problema ċertu ħabit, vizzju ħażin, il-mulej tal-grazzja taqtaw dal-vizzju ħażin. Però mbagħad matul is-snin, bdiet ikollha l-bliba law, nerġa' nagħmilha hekk jew nerġa' inmiss dak li qabel kont maħkuma bih. U wara ftit tibda ssib li nifsek maħkum minn din il-ħaġa żgħira, tant bdiet xi ħaġa żgħira. Meta xi ħadd isir addict, ma jsirx addict tas-sigaretti għax jieħu kaxxa jew pakkett sigaretti f'daqqa, kull ma jibda b'nifs. L-iskola. Tieni nifs. Wara ftit snin isir ċumnija. Xi ħadd li jsir alkoholiku ma jibdiex billi jmur il-bar u jgħidlu il-fliexken kollha ħanixrobhom mill-lejla.
يبدأ بالدرينك ويهد. وتعرف كم يكون زي ذاك درينك؟ يكون اكتر سيلش من اللي يكون درينك. النوتة كيف الشيطان يوزع أفاريات زار باش يبدأ يخسر لك الدنيا بحياتك. الناس اللي ياخدوا دروغة، البيتشة كبيرة تاع الناس اللي هما الدروغاتي ما يبداوش نشي نصير ادكت. يوم مع الحبيب يو في شي سيركوستانسا ويحسبوا اللي حيعملوها ضربة يو فتيت. اما شي يسبتشاو فتيت ورا ما يستوش يعيشوا من عيرة. واحدة من الأفكار اللي باولو كونتينوامنت يعيد للكنيسة هي يبروتيجي خصبيتك. عندك روماني 12 فيرس 2، عندك فيليبين كابيتلو 4 فيرس 8. احسبوا فوق دولة الفريق ويدينا اش تحسب. يجفرينا وانت نستنازل فوق اش نحسب. اللوم الجورناتا ينا وانتي أن نخاف نكتر opportunità بيش ندمبو من اللي كلهم في زمين باولو نمني. نمبر 1 خنتكلم من لاتا immoralità. نمبر 1 في زمين باولو anka النساء كانوا لابسين صون وزقدومو. اللوم الجورناتا anka في الشتوى يلبسوا كوادي نوف مروانين. عندنا كم مورت البلت يعني الكارنيفال هاد بيشير بالكارية عجبون الكارية سوا ما نبدا ده ما يخصوش بارتمان. هلو الشتوى ده وين دوناول الشتوى يودا سكس خان لي لقص شيء ما انك تمب كيسة يخرجوا لك بالذكرى برا ومش اش كوستومه نفهمهم. الدنيا تفهم. اما اللوم الجناتا لا عندك بزون لا تمر الكرنفال لا تمر البلد لا تمر مكين تسا تقعد الدار والدنيا كلها تجي عندك. كم يريدوا نقعدوا اتنتي كونتينوامنت اليرت مش هتنيد لكم مثل ما تبزوش الله دايم يغفر لك هيك انت تندم. المغفره دايما تفهم جويت تعطش قلبك ده مش بيجنط عليك قلبك. كمينا وانت ريدوا نقعدوا اتنتي من الفريد اللي يبداوا الفريد زار متى ينا وانت تنسكرول ياو فيسبوك تيك توك تويتر ور شكتر اسمه دوك اكس انستغرام يوتيوب تدخل بيشتري شي حاجه وورا فتيتي بريزنت عليك شي حاجه اخرى. allora ديك التنتاتسيوني هي كونتينوامنت قدامك مش بالفرصه افاريت عشان امورالي تاع النساء وترجيل يستوى يكونوا افاريت هنا اللي لك اجالوك تزفيه في الحسابيه تاعك وانس اللي انت زفيايت تجي مخسر فتيت علينا البنادمين ونكلوس كريستياني مش الدين بس الشيطان نمن لي تنتخف نكتر ليلي وليلك من للدنيا. الدنيا تجديه الناس الدنيا تجديه عليك انا وانتي نريدو نقعدوا نبروتيجو لنفسنا كونتينوامنت. خليني لكم هو من لا ينا في الاسبيرينسا تاعي شو تعلمت الذنوب التنتاتسيوني فيرا تجي لكل حد برو تاتنت تتمخيش ديك التنتاتسيوني عش تسبيتشا تسخخ لك تصير بصحتها خاف من بعد. خلينا نتكلم عن الرجال نافلي او النساء اللي عندهم التنتاتسيوني وكل ما نتكلم عن الرجال. يا كينا فتحت فيسبوك يو تيك توك او تاتنت اش تسكروليا جيلا هاني لكم حاجه تيدوا للخاطر هاي سجريت
Ovvjament, aħna nużaw, jiena nħobb nuża l-Facebook u l-TikTok illum il-ġurnata u anka l-Instagram għax aħna nixxerjaw messaġġi u nuhu pjaċir anka nisma' x'inhu għaddej fid-dinja, ħanejdilkom il-verità. Jiena li nuhu pjaċir nara x'inhi tagħmel l-Amerika bħalissa, forsi mhux kulħadd jaqbel miegħi, imma nemmen li they're on the right track. Jekk ma temmenx, żomm dak li tommen għalik. Ma nuhu pjaċir dak li qed nisma'. Imma xi kultant jitlu affarijiet li inti mhux bil-fors tfittex. Jiġu advertisements to incite you, to tempt you. Isma, jista' jkun mhux bil-fors affarijiet tan-nisa da għall-irġiel, jista' jkun xi krema jew xi pasta. Innaf? Ma nafx. Hemm ħafna affarijiet li tifhem jew nkella ħanejdilkom xi ħaġa oħra, di naħseb għan-nisa l-iktar għalkemm hawn l-irġiel ukoll ikollhom dat-tentazzjoni. Shopping. Come on. Ma rridx nagħmel reklami ta' kumpaniji fiċ-Ċina. Nsewwa. Għalkemm jiena użajthom. U ngħidlek il-verità. No pjaċir. Għax meta inti tara deals tajbin, tafx jiġrilek? Ħanixtriha dik kemm tajba kemm deal. Imma jalla bok, għax jgħidulek għax tittorna sa ċertu pont ta' flus. Ma inti tidħol biex 5 euro. U għaftit, ara, kważi tal-100. Żgur, rħis. Imma da mhux ħajbaħulek waħdu, jbaħulek marrux ma' taffariet oħra. Inti fhem? Issa jekk inti taffordjam, go for it. Però tibda tinnota kemm hemm affarijiet li jridu kontinwament jaħkmuk u jiżvijawk u jibdew jħamġulek id-dilja. Id-dilja. Aw Kristjani li m'għandhomx ikunu fil-maġġoranza, ma' Kristjani li tant huma addict għax-shopping fuq online u llum il-ġurnata ħanejdlek da s-servizzi tal-online vera tajbin, għax wara ġimgħa jkunu kollha għandek. Jiġifieri vera worth it. Jiġifieri u jiena m'għandix ingerger, jiġifieri rrid noqgħod attent għax jiena hu piċir nafas għadek il-bottuna buy. Put it in the basket. In the basket. Ovvjament, tu. Kulħadd ju piċir b'xi deal tajba. Tifhem jiġifieri qed ngħidilkom jiġifieri hemm affarijiet li jkunu ta' tentazzjoni. Mhux qed ngħidlek li necessarjament tagħmel dinub, imma inti tibda tinnota kemm hawn affarijiet jikkompetulek għal dik il-prezzjuża dilja, għad-dilja tiegħek. L-iskrittura, hemm diversi skritturi, nista' ngħidilkom bosta, pereżempju, ħanarikom morru fi Ktieb tal-Lut, kapitlu 12, Intom tafu, id-dilja tista' tfisser number 1 high-tech. Number 2, il-Knisja. Il-Knisja. Lut, kapitlu 13. Hawnhekk Pawlu qed jagħmel l-aħħar tislijiet tiegħu. Ħanamel vers 9. Tħallux li toħorġu l-barra mit-triq b'xorta oħra ta' talim, barrani. Aħjar għalina li qalbna tissaħħa bil-grazzja t'Alla milli b'talim dwar kull xorta ta' ekel li janqas sew ta' ġid għal dawk li mxew miegħu. Hawnhekk jekk imbagħad tarawha parallel ma' bosta passaġġi oħra bħal Galatin, l-ewwel Timotju 4, qed jitkellem kif nies li ħarġu mit-triq tal-mulej minħabba talim legaliżmu. Id-dilja tagħhom ġiet corrupted. Pawlu qed jgħid issaħħu fuq talim li jibnikom fil-grazzja, mhux fil-legaliżmu. Nies li jiena srajt well-meaning, nies li jikkonvinċuk li jħobbu l-Ġesu. Kif tista' tiżvija hekk? Ġesu, ħanikom xi ħaġa powerful li simha għadi bl-Ingliż. God did not send us a good teacher
Mallim tajjeb, but he is. Alla jaf x'kanna bżonn. Ma badanix xi ħadd li jżomm minna l-liġi, a lawgiver, he sent us a savior. Batinna salvatur. Dik li l-umanità kellha bżonn. Tifhmu għalkemm hemm il-liġi spiritwali, mhux nitkellem fuq għax hemm il-liġi spiritwali tal-imħabba u tal-ispirtu l-iskrittura. U hemm il-liġi ta' li xi wħud jipprova mmorru taħta, tal-ikel, tal-ilbies u affarijiet bħal dak. Dik jiena u inti laqas qattra minna minti b'obbligat iżżomm. U laqas għalik qaqas kieku. Tifhmu, imma apparti minn hekk, apparti ovvjament nemmen fid-deċenza mela le, u nemmen li inti toħsib saħtek ukoll. Imma mhix liġi għalik, mhijiex obbligu għalik, min tiġi msejħ għalija. Imma u min il-vineyard tiegħu, l-għalqa tiegħu, id-dilja tiegħu ġiet corrupted. Ġiet corrupted, bċuċċati. Amen? Alleluja. U f'hekk jitkellem fuq hekk jitkellem Pawlu. Xi ħaġa oħra li bosta jitqarqu bihom. Morru fil-ktieb ta' Titu. Dal-isem men, kull darba jfakkarni ma nafx. Fil-miliet ħala Titu tal-miliet, ma nafx għaliex. Ma nafx għaliex. Kull ma nisma' Titu, titla' li Titu tal-miliet, ma nafx għaliex. Naf li mhux Titu, imma x'imkien fil-wires ta' moħħi. Ma nafx kif sar Titu. Menninu sar Titu. Ma nafx għaliex. Naħseb Dominik it-Tortodak. Anyway. Affarijiet li naw inti, Titu 3 ħammorru, affarijiet li naw inti rridu noqogħdu attenti. Per eżempju, Proverbi 6 titkellem fuq 7 affarijiet li Alla jobot u jabborri. Waħda minnhom taf x'inhi? Dak li jġib il-firda bejn l-aħwa. Kif tibda l-firda? Inti taħseb li l-firda tiġi f'ħakkatajn? Il-firda tiġi bżerrija llum, bżerrija l-ġimgħa d-dieħla. Imma ħanejdlek di biss. Arax, marrit ngħid xejn, ma ħanejdlek. U f'daqqa waħda tispiċċa ssib li d-dilja tiegħek hija mimlija ħurrieq u ħaxix ħażin. Li Alla jabborri u simgħuni sewwa. Alla jiġġudika. U simgħuni sewwa huwa xogħol diaboliku. Diaboliku. Ħudu ħsieb id-dilja. Aħna ngħixu f'soċjetà li hawn qatta bullies bla spina dorsali u bla cookies. Mhux ħanoħodha lura dik. Speċjalment fuq minn għal-jom li għandhom il-bajt u l-bacon, imma l-għandhom bajt u laqqas bacon. Għax minn għandu l-bajt jiġi jkellmek f'wiċċek. Dawk huma bullies jgħidulhom behind a keyboard. You're a bunch of, you are a sissy bullies. And God will judge you. In Jesus' name. He will, don't worry. Jekk tibqa' f'dik it-triq fl-abissi tal-infern, apparti li hemm saħta fuqek issa stess minn issa. Misħut. 100%. Nitlob għal daw in-nisiva biex isalvawhom ma ta'. U jifqu jqallaw dinja u jdardru pajjiż. Bla bajt intom, tiġix tgħidlu bil-bajt u l-bacon, intom bla bajt u bla bacon. Għax minn għandu l-bajt u l-bacon jiġi faċċjak. U mhux inqeda jgħajjar in-nies, jikkalpesthom, anka tifel mejjed jaru każa
U minna li kom li jattamlu xaħġa tajba, il-xaħat bħal Trump għandkom bżon. Jaqtalkom il-bajt u l-bacon kollu. La hija dawa bajda u laqqas hija bacon mija dawa. Fasola biss tibqa'. Imma dawa jiena ma nafx kif Kristjani jistgħu jarawhom dawn l-affarijiet, Ma nafx tiġix tgħidli li inti għandek l-Ispirtu Talla fik u inti tħu piċir tara dawn l-affarijiet, Immaġina Kristu ħdejk, apparti li suppost jgħix fik. Ejdli Kristu u xetiħu piċir jara dawn l-affarijiet. Ejdli kif inti tonora lill-Alla sidek. Imma ħad tkellem għal-Knisja. Għal-Knisja dawk li jiżiraw il-valenu kontra ħuħ, kontra aħtok, kontra l-paste, kontra l-leaders. Fejn għal-biża tal-Allah? Fejn għal-biża tal-Allah? Intom tafu l-iskrittura tgħidlek li l-kelma tal-Allah hija bħal xabla ta' minn żewġ ixfar, Lud 4:12, u hija tinfet u tifret bejn ir-ruħ u bejn l-ispirtu, bejn il-ġogi u bejn l-għada, u hija tiġġudika kull ħsieb. U aħna il-Bibja tgħidlek, u mbagħad il-komplement tgħidlek, u aħna tridu nagħtu rendi kont għal kull ħaġa li aħna għamilna fil-moħbi. Għalkemm fl-esperjenza tiegħi ma jibqgħux fil-moħbi dawn l-affarijiet jitilgħu fil-wiċċ. Għaliex Alla jara dak li nagħmlu fil-moħbi. Għal dawk li intom ġieli smajt Kristjani jiġġustifikaw ċertu għaġir. Tgħidli kif jista' jkun pastor? Oh, believe me, jeżistu. Id-droga, it-tipjib, il-pornografija jiġġustifikaw. Jekk inti għandek xi djufija, ipprova aħrabha, għamel milli tista' biex taħrabha mhux tfittixha. Għandek Kristjani li jiġġustifikaw dnubiet li jekk inti ħad jiġġustifikaw ħażin, inti qatt ma tista' tindem minnu. L-iktar ħaġa li taffettwa Knisja u li tikkorrompi dilja hija dawk il-volpijiet iż-żgħar, mhux affarijiet il-kbar. Għalhekk inti meta nara xi ħaġa kbira, kulħadd kapaċi jiddexxernija, ma mhux kulħadd kapaċi jiddexxerni l-volpi żgħir. U l-volpi waħda mill-volpi żgħar hija il-gossiping. Itqasqis, itfesfis fil-widnej. Tidindikom kelma ta' kuraġġ, kelma ta' twissija b'imħabba. Jekk int fesfist fil-widnej ta' xi ħadd, mur indem. Għax jekk inti ma tindimx minnu, dak huwa dnub li qatt ma jista' jiġi maħfur, Alla jaħfillek kull dnub. Adulteru, fornikazzjoni, pornografija, droga, kollox, ma tittindem. Kollox jaħfillek, jekk sraqt tindem jaħfillek, imma tittindem. Ma tistax tgħid Alla jifhimni. Alla m'għandux problema jifhem l-ebda lingwa. Imma għalhekk kemm importanti li u inti nipproteġu id-dilja ta' qalbna. U d-dilja din. Id-dilja l-familja. Nixtieq nagħmel kieku jekk ikun nista', mhux għax ma nistax, imma l-ħin. Nagħmel seminar kif ħafna koppji jħassru id-dilja tagħhom stess. Nilkom xi ħaġa ħwa. Illum il-ġurnata m'għadniex niċċessa meta nara żwiġijiet jiġġarfu.
Kien hemm żmien fil-bidu tal-Kristjaniżmu tiegħek kont niċċassa konna ħoda skandlu. M'għadniex, ta? M'għadniex. Mhux bil-fors għax taw bl-idej, mhux bil-fors għax kien hemm adulteru. Kemm kien hemm volpijiet li qatt ma ġew indirizzati. U komplew iħaffru taħt l-eruq sajda kemm dik id-dilja ġarfet. Oqgħodu attenti mill-volpijiet iż-żgħar. Kieku jiġi l-infant jipprova jidħol ġol fellowship. Kulħadd ħajinduna bih. Ħafna minnkom tipprovaw taqfuh u forsi xud minnkom taħarbu l-elem. Nifhimkom għax naħseb jienu konna naħrab l Imma kemm hawn minna noqogħdu attenti għal volpijiet iż-żgħar dak li ma tantx jidhru. Għax Ġesu qed jgħid mhux qed jgħidilna lill-volpijiet il-kbar li jħassru d-dinja fan naf, il-volpijiet iż-żgħar li jħallsuha d-dinja. Jiex jara li kieku kien hawn xi ħadd jaqbad jitla' fuq il-palk hawnhekk u jibda jgħajjar xi pastor jew xi ministru, anke kiejar il-Papa, xorta mhux tajjeb. Aħna ma nistgħux ngħajru ministri talla, tista' ma taqbilx ma' ċertu affarijiet u jekk hemm dottrini bl-aktar moċċar u maħżina taqbilx magħhom għax inkella tkun inti blaħ li taqbel ma' dak li huwa sfaċċatament ħażin kontra l-kelma, imma trid iżomm ċertu kalibru ta' rispett xorta. Qed tifhem? Li għu xaħat jitlaw nekku jibda jajjar li pereżempju, kulħadd jinduna li għadiet jizbalu ġvera. Għalmen nispera. Imma ftit minnkom tindunaw li dan il-wieħed qed ifesfes fil-widnej. U taf xieġri minnkom, xut minnkom? Titħassruh jew titħassruha, imma jħassra taf kemm huwa rajt. Żgur dak mhux kontra dijek qed ifesfes, kontra dijek. U taf xi tagħmellek? Qed iħassrek. Inti minna li klettejnu, minti laqqas taf li ħasrek. Qed jiżralek żerrija li ġej l-ħsad tagħha 1000%. Taf kemm diffiċli biex tiġi meħlus mhux mix-xitan, dik l-iktar ħaġa faċli. Min ħsieb. Taf kemm dik ma tistax keċċieħ. Jiena nitfa' ħsieb f'din kontra dik. Jekk għandhom id-demonju tnejn noħroġhomlhom, imma jekk hemm ħsieb kontra reġim ma nistax noħroġu li dak. U issa kissirtilhom relazzjoni bi ħsieb. Foxes, il-volpijiet li jkissru jivirdu aħwa li ntħabbu li nħabbu fl-imkien. Li jxirku fl-imkien. L-istess familja. Protect your vineyard. Ipproteġu affarijiet oħra li jħassru d-dilja. Ejra. Proteġ qalbek. Il-gossip li jinti tqasqas fuq dak li jkun. Tqasqas fuq ħadd. Jekk inti għandek xi ħaġa kontra ħuk jew oħtok, jew taħseb li jew hu għandu kontra tiegħek. Għażan di għalfejn tiġi tgħid lili infatti bħala l-pastor. Inti kbir biżżejjed, taf biżżejjed Bibbja, għandek l-istess Ġesu li naqdijien u mur id-dinja magħha. U l-Bibbja tgħidlek u tagħmel xejn qabel ma s-salvija. Taf li jekk tgħidlek l-Iskrittura? Tagħmel xejn qabel ma dik is-salvija. Tagħmel xejn ġifieri mhux ma tagħmilx il-fellowship ma titlobx u ma tikolx ta' ġifieri. Jiġifieri make sure li you've settled it. Almenu min-naħa tiegħek. Almenu min-naħa tiegħek inti tgħid jien għamilt dak li stajt nagħmel biex nissettilja biex din nagħmilha sewwa. Sewwa? Jekk jiena u inti irid konna l-istess taħbita tal-qalb ta' Kristu. Amen. Disonestà.
selfishness, egoizmu, gburija, pride, gburija, arroganza. By the way, il-gburija, arroganza, egoizmu, u li ġej issa defiance, sfidanti. Taf xaħat sfidanti? Taf xaħat sfidanti? Jisfida dak li huwa sew, dak li mhux qed ngħidlek nisfidaw il-ħażen aħna. Aħna di sfida dak li sew. Taf xaħat sfidanti? Dak bl-Ingliż jgħidulu defiant. Taf x'għamillu meta sfidaħ id-demonju lil Alla? Sabtu. Illum għamilt artiklu żgħir qasir ħafna fuq il-Facebook, fuq il-YouTube, kien hemm video. Rajtuh? Rajtuh dak il-video? Rajtuh dak il-paġ? Kien hemm tfajla, mela kien hemm tfajla minn xi film, ma nafx xi film, dak il-film. Imma da hemm grupp ta' basketball players ta' tfajliet u waħda minnhom jisimha Jezebel. Ovvjament il-film ma jgħidlek x'hekk, imma kif daħal dan it-teacher ġdid, għalklu dibdet tomati chewing gum hekk għalla pastaza, sewwa. U bdiet tisfidaħ lit-teacher. U bdiet tgħidlu aħna hawnhekk dejjem hekk għamilna l-affarijiet u inti sakemm ma tbiddilx l-affarijiet biddel xejn. Sewwa għax kollox jiena nieħu ħsiebha u jiena nikkontrolla jien. U t-teacher għalla hija, tajjeb li tinkun naf, tajjeb. U kienet ardita magħha l-kelma bil-Malti, ardita. Ma t-teacher tiegħu kienet ardita. U għamilla waħda sew. Infatti qed illa kemm tajba din naħseb ħana żgħaġu darba. Għallhom l-istudenti kollha għalhom, ladies, kulħadd jolli jdejh il-leminija. U kulħadd għalija. U għalilhom ejdu la bajil. Ejdu la ċaw. Ejdu la maċadni kif kaċċejta l-barressa. Kolħat kien jaf li kienet ardita u t-teacher kien jaf li għandu l-autorita. U d-dilja maħħa kif suppost. ċmeda jkollok iġiħat bħal daw. Jipprovaw jikkontrollawlek, ħajtek, u lil dan ir-raġel Gordon Ġomaxe ħadd ma jagħmlu puppet. Ħadd. Parti li għandi Alla b'saħħtu, għandi spina dorsali b'saħħitha ħafna. U ħanejdlek li tiġi mkeċċi minn ġo grupp, tiġi mkeċċi minn ġo knisja, tiġi mkeċċi minn ġo kumpanija, mhux unurta. Meta jekk inti biex għajna mnumot inti tkun qed taħdem ma' kumpanija u tkun defiant, tkun kiesaħ jew kiesħa. Sewa? Ejli inti l-employer ta' wara x'ħad tgħidlu. Għalhekk tispiċċa jkollok tgħix dik il-mistħija u d-diżonur, Don't be defiant. Hemm skrittura Ħabakkuk, kapitlu 2. Għandna rikom xi ħaġa malaj. Ħana ma naqa side step u mbagħad nerġa' lura. Morru fil-ktieb ta' Ħabakkuk kapitlu 2. Ħabakkuk 2. Kapitlu 2. Vers 1. Sa noqgħod assa f'posti. Fej? Sa nibqa' wieqaf fuq it-torri tiegħi. Nistenna ħalli nara x'ser jgħidli u kif se nwieġeb għall-ilmenti tiegħi. Kulħadd jgħid il dak taħdejk. Għidlu int oqgħod f'postok. Int oqgħod f'postok. Ħanejlek, din hija problema, din hija challenge anke bej koppji, Raġel jieħu post il-mara jew il-mara tipprova tieħu post ir-raġel, Isma' taf li ribana u raġel għandhom żewġ postijiet differenti, Naf li fid-dinja u t-taħwit, imma alla m'għandux taħwit, Knisja kulħadd għandu postu.
Kumpanija kulħadd għandu postu. Amen. Ġieli għajtu maġaħat f'kumpanija sekolari, ħalli ma nagħmlux dejjem fil-Knisja, li xi ħadd jindaħal pereżempju fuq id-dipartiment ta' xi ħadd ieħor tgħidlu inti x'tid tagħmelha. Na mhux id-dipartiment tiegħek, min bagħtek lilek. U jaqlalek rixma ta' ħeżel. Ġidaw kull imkien issibhom dal-affarijiet. Ejlu ħa ngħidlek skrittura ma morrizzaż jieħbi. Ejlu ibqa' postok. Is-sejra da ngħidlek. U meta ma żżommx postok, iġġib konfużjoni. U iġġib konfużjoni. Amen? Alleluja. Xiktar. Ismawni aħwa ħanespeċa ħanala. Ejja, brother, ġbin. Affarijiet li ħajħassru lek id-dilja tiegħek, ismawa. Nuqqas ta' kontroll ta' rabja. Taf kemm hawn Kristjani għandhom problema ta' rabja. Isma', tiġix tgħidli Alla u rabja wkoll ta'? Tiġix tużali dik l-iskuża banali. Kristu rabja meta provaw iġibu d-dar ta' missieru rebus. Il-Bibja tgħidlek fil-Ktib ta' Ġabbu kapitlu 1 minn vers 27 tgħidlek ir-rabja tal-bniedem ma ġġibx il-ġustifikazzjoni tal-Alla, ta'? Ġifieri naf li hawn nisa ma naħseb din hija waħda challenge minn ħafna rġiel. Ir-rabja. Tiġix tgħidli għax jiena għandi fus xejdu law. Għax jiena titla li malajr. Ebda tawwala ta' hija ta'. Ebda ġebbida dak il-fus, jew xi sejjaħlu. Il-fjus. Sewwa. Ebda elongaħ. Tħallix xi ħaġa li ħatħassarlek il-karattru tiegħek. Hawn min tilef ġob, hawn min spiċċa tilef karriera fuq għax rabja ma kienx kapaċi jikkontrolla rabja. Amen? Tħallix rabja tilbħek. Nifhem li kontra l-ħażin tista' titlalek ċertu rabja, ma mekx li tibqa' rabja qaddisa. Sewwa, u jekk inti tittirrabja, ir-rabja kontra r-rabja. Ir-rabja kontra r-rabja. Għax ir-rabja tiegħek qed tiddiskwalifikak. Għax jiena jitla' li pastor. Niżlu. Niżel it-tempra. Jon kella tħallix titla' in the first place. Għaliex imla? Għax jiena dawn l-affarijiet irritawni, naf, nifhem. Mill-lat naturali nifhem, kulħadd għandu xi ħaġa x'tirritaħ, imma aħna suppost aħna nistella ta'. Għandna l-Ispirtu tal-Alla qed jikkontrollana u kuljum nitalmu nissottomettu għall-Ispirtu Santu. Għax dawn l-affarijiet ħajamlulek anke għat-testimonjanza tiegħi u tiegħek, għat-testimonjanza tiegħi u tiegħek immaġenti. Issa jiena ġieli għamilta ta' daw il-paprati, ġifieri mhux qed inħares lejkom, jiġifieri nifhem. Imma ma tistax tiġġustifika. Tgħid jiena rdim irid minna titgħallem. Titgħallem minna, full stop. U jekk titgħallem minna bħalma ġieletilkom, grazzi mulej mbagħad ma teqpa' żball issir lezzjoni. Amen? Thank you Jesus. Jekk inti titiżomm id-dilja tiegħek nadifa u ma tħallix dawk il-volpijiet iħassulek id-dilja, ħanilkom aħwa, il-volpi żgħir huwa ħafna drabi l-inqas wieħed li nagħtu kasu. Għaliex huma dawk, għalhekk huma daw li jħassru d-dilja, għax mal-kbar niddiljaw. Dak seraq, dak qatel, dak mar jieħu droga. Dawk il-kbar li jidhru. Dak qed jiżra l-mibeda. Dak qed jiżra l-paroli fil-vojt. Inta tgħid li kliem li jiena m'għandix għalfejn nisimgħu. X'daħħaltni nagħmel f'dil kwestjoni lili? Hemm kelma, hemm proverbju bl-Ingliż jgħid hekk ara. You either allow sin to embarrass you or you embarrass sin. Issa, this is a serious sin. Because this spoils the vine. Din itħassar id-dilja ta' Kristu. U jekk inti żbaljajt, ngħidlek join the club għax kulħadd żbalja.
imma issa join a better club dawk li talbu mill-isbaw. Amen? Halleluja. Jiena naħseb biżżejjed għal-lejla. Irriflettu fuq dan il-kliem ma se saħwa. Jarawa, ħanaqralkom l-aħħar waħda. Koħlet 10 vers 1. Ecclesiastes 10 1. Ara xi dajt. Bħalma d-dubbin mejjet initten il-fwieħa fil-vażet. Ekk il-fama kbira tal-għaref tar-raqa ftit tal-bluwa. L-ointment bil-Ingliż, jew l-anointing. Jina inti aħna anointed, il-mulej dilikna bl-Ispirtu tal-Alla, għalhekk nisejħu Kristjani. Tħallix daw l-affarijiet id-dubbin jikkorrompulek iħassrulek dak l-anointing. Iġibuk inqas effettiv fil-ħajja tiegħek. Tispiċċa ġorra affarijiet li inti ħallejthom jikbru fik. Tħallihomx, jitlob il-Alla jtik qalb biex qalbek tibqa' pura u tittollerax il-ħażin. Mhux f'ħadd ieħor. ħadd ieħor fik. Fik. Jekk ħadd ieħor jiżbalja inti tiżbaljax bħalu għax tgħid kulħadd qed jagħmilha. Mhux di ħafna jgħiduha, għax kulħadd jagħmilha. Aħna parti mir-risposta mhux parti mill-problema. Jina u inti rridu nġibu dak il-nies, rridu nġibu dik id-dinja hemmhekk rridu nġibu la tama. Mhux jgħidu ħarsu lejna u jgħidu mda mhux bħalna. Orajt nifhmuha li aħna bħalhom fil-ġisem. Għandna djufijiet u challenges ukoll. Imma maħniex bħalhom ta' bħalhom fil-ġisem. Imma aħna għandna id-dilka tal-Ispirtu Santu, għandna l-qawwa tal-Alla, għandna l-isem ta' Ġesu, għandna dan il-gwird glorjuż. U l-mulej tagħna l-grazzja li nieħdu ħsieb din id-dilja. Ħu ħsieb id-dilja tiegħek. Jista' jkun id-dilja l-oħra hija d-dilja ta' familtek. Id-dilja l-oħra hija il-familja, il-knisja tiegħek. Il-knisja hija l-familja ta' intom tafu intom familja. Meta bniedem jiġi mħassar, il-familja kollha tħossha ta'. Imma għaliex ġie mħassar daqshekk? Għaliex kien hemm volpijiet żgħar li ma ħadx ħsieb. U l-messaġġ tiegħi tal-weekend li għadda hija kien dan. Minflok għex u għażel li jgħix vittorjuż jew vittorjuża, għażel li jibqa' vittma. Le, m'inx ħanibqa' vittma. Amen. Ħanitgħallem bil-grazzja tal-Alla, il-mulej ħajjejni u anke jekk nisbalja imma qalbi rida tibqa' fidej il-mulej. Ħalli ma niġġustifikax il-ħażin. Amen. U naf li mhix faċli xi kultant, ma bil-grazzja tal-Alla Alla jtini il-grazzja noħroġ minna u nitgħallem minna. U forsi għadha bitada toħroġ il-ħadd ieħor inti kolli minna. Amen. Waħda mill-affarijiet li Alla jista' jagħmel hija il-paprata li jiena u inti nkunu għamilna, Alla jista' jdawwara l-ġid biex issir il-ministeru tiegħek biex toħroġ il-ħadd ieħor minn dak li inti kont ix-xitan ħajkisrek fih. Amen. Halleluja. Ejn nitolbuha. Grazzi Ġesu. Ejdi talba warajja minn qalbek. Idlum issir qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Bl-erf tal-Ispirtu Santu ejni mulej biex nieħu ħsieb id-dilja ta' qalbi, id-dilja ta' ħajti, familti, il-knisja tiegħi, il-familja tal-knisja tiegħi. Mulej ejni. U fejn jiena ma tajċ każ dawk il-volpijiet iż-żgħar, Spiritu Santu illuminani f'liema area jiena tollerajt il-volpijiet. Mulej proteġili moħħi u ħsibieti biex dawk iż-żerjat li l-għadu prova jitfa' f'moħħi ħsibieti jinqalaw bil-qawwa ta' Ġesu. Aħsil li ħsibieti, l-immaġinazzjoni tiegħi, moħħi bid-dem ta' Ġesu Kristu u bl-Ispirtu Santu. Ġesu mulej tiegħi u Alla tiegħi.
għandi bżonnok. Min għajrek ma jinkapaċi għal xej. Min għajrek mulej ma niflaħ għal xej. Pero inti miħaj. U permess tijak jina niflaħ għal kollox. Spiritu Santu, għamel li din il-kelma issir ħajti tassew ħajja biex nejxa kull jum u nieqaf bħal gwardjan biex inħares id-dilja li inti fdajt li fidejja. Ġessu, nirringrazzjak, inti smajtni mulej. Mem xejn moħbi u d-dimajnejk, inti tara kollox, tara kull ħsib, kull kelma tismaħħa. Ejni Ġesu, ejni bl-Ispiritu Santu, għal-glorja tijak Abba Messir. Amen. Amen. Alleluja. Messaġġ prattiku. Affarijiet li mhux affarijiet kbar, ma affarijiet żgħar li jħassru lek id-dilja. Amen għama, kulħadd iqum bil-wifaq. Thank you, Jesus. Grazzi mulej, il-daw kollha ta' YouTube, Facebook, televizjoni. Nfakrukom, jew inta għamana kull nar ta' 4 u nar ta' 6 fis-7 fil-għaxija u l-ħad fil-ħodu fil-10. Bija, grazzi tal kontu maħna. Il-mulej tik il-grazzja jgħinek biex bil-Ispiritu Santu jurik fejn inti tollerajt il-volpijiet iż-żgħar. U bla Talla, dawk il-volpijiet tkeċċihom minn ħajtek. Jekkux ħsibijiet, vizzijiet, nubiet u ma x'inhuma. Alla la kelmek fuq għallum, grazzi speċjali tiġi fuq ħajtek biex inti tinqala minn da kollu fi Ġesu Kristu. Grazzi mulej, narawkom. Halleluja. Amen, amen, amen. Intom ħassifru